Il-persuna li rabbini dak iż-żmien li huwa my first father huwa Tony tal-White Arrow. Mistja. Dak missieri fil-fatt, dak huwa l-bniedem li he started to shape me. Tifhem kon norqod għandu, għamiltu mbagħad żmien ma kellix fejn noqgħod, għamilt xi kważi sena ma kellix fejn norqod, ma kellix job, ma kellix biex nħallas kera, kont qed norx ma' waħda mbagħad ma bajtx magħha u tefatni l-barra mill-flat, ma kellix fejn mur. Allura kon norqod għandu, kon norqod ġol istor, il-White Arrow, deħaħħa. Ġol ħanut kont torqod jiġifieri. U kont taħdem fil-ħanut inti wkoll? Le, ma kontx naħdem, le. X'kien għalfejn qisu, ovvjament takxem kien fejn toqgħod li dik diġà biċċajnuna kbira, però kien itix xi pariri oħrajn. Le, għax li kont nagħmel hu li meta jiena mbagħad kien hemm dak iż-żmien li kont qed nisraq hawnhekk, ovvjament kelli kont jgħid arrestat u kelli bżonn il-pledge, kien ħallas li l-bejl biex noħroġ u kien iżommni hemmhekk ġol istor, qed tifhem kien jgħinni u dejjem itini pariri u kien jgħid isma' tagħmilx hekk. Kien itini nikol kuljum b'xejn, kuljum. U kien jgħid isma' qotaw, tagħmilx hekk u da mur sib xogħol, kien li ma miegħi ma sax intik xogħol, kien li ma nħaddem ma nagħlmek. Tifhem? U ma kont imur ngħinu, konna nagħmlu ġina flimkien u l-pajjiż u dal-affarijiet, imma ma kontx itħallas, kien jgħid li mhux ħanħassek ħadd titgħallem. Kien jgħid li mur u sib xogħol. U ġifieri dak ma da mhux l-ewwel darba li kont fil-kċina anti? Ma kont fi kċina, ma kontx imis kċina, ġis kont nilabla ġina, qed tifhem. Kien beda għalmek naqra affarijiet bażiċi. Ma kont għadni xorta moħħ irrieħ għax ma kienx interessani, qed tifhem. Just il-ħaġa li kienet toġobni minnu li hu kien dejjem jieħu ħsiebi li meta kolli trouble ngħid għandi l-Tony jena. Kien jisu father figure tiegħi, ma xorta kont għandi imqareb dak iż-żmien. Taf kif? Kont tħossok għal-inqas ftit iktar ftit iktar ħtieġa li tkun responsabbli għax issa hemm xi ħadd li qed jagħti kasek. Ejwa mela. Li ma tix tiddiżappunta f'dak is-sens. Eżempju konna jlus ma' Tony, jiena llejla mhux ħaniġi għawta jew ħanoħroġ. Fejn sejjer, x'ħadd tagħmel jgħidli. Qed tifhem kien jieħu ħafna ħsiebi u ġifieri dak kien jiena qatt mhu ħaninsieħ, ġifieri kien bniedem li jiena anke jekk qatt ma qalli kelma l-fatt li konna norqod hemm fil-kesħa diġà biżżejjed għalija. Mela tlaqna?